Jien lest li anke niġi arrestat biex toħroġ il-verità. Sostna dan il-membru parlamentari Ewropew u kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa. U għal dan f'kumment fuq il-medja soċjali b'reazzjoni għat-teddit li għamel fil-konfront tiegħu id-deputat laburista Manuel Mallia. Il-ħadd filgħodu qabel tkellem il-mexxej laburista Joseph Muscat fil-każin laburista Taħal Ormi, Manuel Mallia għeddet li min jaħdem biex joħroġ ir-rapport mill-FIU dwar każi ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus minn persuni li huma politikament esposti jkun qed jagħmel u jkun kompliċi ta' delitt kriminali. Jekk xi ħadd jallega u jgħid għax aħna ma nafux illi għandu dan ir-rapport ikun ifisser li huwa kompliċi f'delitt u jekk dak imur quddiem maġistrat biex jipprova jekku veru dak li għandu biex jesebih, jien m'għandi l-ebda dubju li maġistrat jgħidlu ħabib tiegħi qabel ma tesebih kun ċert li tifhem li jint qed tinkrimina ruħek għax int kompliċi ta' delitt. Manuel Mallia għal dan id-diskors wara li l-membru parlamentari Ewropew David Casa it-tnejn filgħodu se jippreżenta taħt ġurament il-provi li l-FIU konkludit rapport f'Marzu tas-sena l-oħra li jikkonkludi dettalji ta' skemi, sistemi, imġiba u kollużjoni f'korruzzjoni u ħasil ta' flus li jinvolvu uffiċjali fl-ogħla livelli tal-Gvern Malti. Ir-rapport u dwar il-Ministru Konrad Mizzi. Min-naħa tiegħu il-membru parlamentari Ewropew David Casa qal li l-kliem li qal Manuel Mallia u inaċċettabbli u ta' kundanna aktar u aktar meta dan kien ministru responsabbli mill-Korp tal-Pulizija u minflok jara li toħroġ il-verità f'każi gravi ta' korruzzjoni ta' Gvern Laburista qed jagħti dawn il-prattiċi kriminali. Il-Gazzetta Il-Mument min-naħa tagħha komplet tiżvela kif l-FIU investigat b'mod dettaljat id-dikjarazzjonijiet finanzjarji magħmula mill-Ministru Konrad Mizzi fil-Parlament u li waslet għal konklużjoni li dawn ma jaqblux mal-assi veri li għandu l-Ministru Konrad Mizzi.